Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li d-deputati fil-Parlament fosthom tal-Gvern għandhom jivvutaw kontra l-budget għas-sena d-dieħla. Bernard Grech qal dan is-sibt filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet u li fiha ta' dan il-parir. U allura il-parir tiegħi huwa dak li se nagħmlu aħna. Aħna maħniex se nivvutaw favur budget. B'din l-istqarrija, il-kap nazzjonalista kompla ma' tmaqdir tal-Partit Nazzjonalista dwar il-budget għas-sena d-dieħla, hekk kif huwa kien se jaħlu bħala budget tal-ħela u fl-arja. Arja sħuna ngħidilha jien, arja li ma tfisser xejn. L-Ingliżi jgħidu hot air. Hot air għax l-arja sħuna titla' l fuq waħedha. Il-budget għas-sena d-dieħla li tħabbar kważi xahar ilu ġie mfaħħar mill-imsieħba soċjali kollha u sejħulu bħala budget soċjali u ambjentali. Anki l-ġurnali indipendenti u oħrajn għajr dak tal-Partit Nazzjonalista fissru l-budget bħala wieħed tajjeb. Dan partikolarment għall-inċentivi favur in-negozji u l-ambjent u żieda oħra lill pensjonanti u tnaqqis fit-taxxa ta' dħul tal-ħaddiema.